Tliet irġiel inżammu arrestati u kellhom l-assi tagħhom ifriżati wara li l-erba' tressu l-qorti akkużati li kellhom fil-pussess tagħhom 20 kilogramma raża tal-kannabis. Glenn Montezin ta' 38 sena minn Ħażabbar, Wayne Xkembri ta' 28 sena minn Marsaxlok u Zachary Woodhead ta' 19 sena minn Birzebbuġa inqabdu frejt li sar fuq skuna tas-sajt f'Marsaxlok. Huma ċaħdu l-akkużi ta' konfoffa kriminali, importazzjoni u l-pussess ta' droga. L-Ispettur Alfred Manjon li qed imexxi l-prosekuzzjoni qal li t-tnejn kienu qed jassu l-inħawi fuq suspett ta' attività ta' droga meta l-ħabta ta' 11 ta' filgħaxija lemħu tliet min-nies iħottu xi kaxxi tal-kartun minn fuq id-dajsa għal fuq il-van. Meta waslu biex jitilqu, il-pulizija mexxiet bl-arrest u għamlu sejba ta' droga f'5 kaxxi. Il-Maġistrat Gabriel Vella ċaħdet it-talbiet li tresqula l-ħelsien mill-arrest. L-avukati Franco De Bono u Amadeo Skakija deru għal Montezin, l-avukati Mario Mifsud, Matthew Xwirep u Alex Sherry Herrera deru għal Xkembri, filwaqt l-avukata Veronica Ann Spiteri deret għal Woodhead. L-avukat Ruben Mikallef ġie kkundannat 5 snin ħabs mill-Maġistrat Ian Farrugia wara li nstab ħati li froda 12 kumpanija b'aktar minn 70,000 euro fi żmien li Malta kienet għadha tadotta flus Maltin. Jidher li l-avukat kien jikkuntattja lil dawn il-kumpaniji b'talbiet tal-computers u apparat tat-televiżjoni li rid juża l-kumpanija li rid jiftaħ. Għal dawn kien jitlob kreditu jew ħallas b'ċekkijiet tal-APS li kienu jibbawnsjaw. Il-qorti fis-sentenza ħadet nota tal-fatt li l-ħati huwa avukat prattikanti bil-warrant u uża dan il-fatt biex saħħaħ il-fiduċja ta' terzi li ġew ingannati, ħaġa li ġabet fix-xejn il-ġurament liħa u kkawżat ħsara kbira lill professjoni legali. Sentenza tal-imħallef Tony Abela fil-konfront tal-mod kif il-Bank of Valletta ifriża kważi 300,000 euro f'fondi ta' Darren De Bono minħabba sanzjonijiet minn aġenziji Amerikani. Il-qorti saħħet li xejn ma jwaqqaf lill-bank milli jalaq il-kontijiet bankarji jekk ħassew li s-sit huwa ta' riskju għall-bank. L-imħallef innota wkoll il-bank li seta' anki jżamm il-kontijiet miftuħin iżda jiġu marbla b'mod rett naqqas milli jafża minn qabel il-klijent li kien qiegħed jirrikonoxxi u jinforza s-sanzjonijiet. Min-naħa tiegħu il-BOV qal li kien impossibbli għalihom li jħallu l-kontijiet ta' żewġ kumpaniji jibqgħu joperaw b'mod liberu u dan minħabba riskju kbir fuq ir-reputazzjoni tal-bank, l-aktar fid-dawl tal-irwol importanti li għandu fih dan is-settur bankarju Malti. Kien għalhekk li l-imħallef Abela ordna lill-bank biex jirilaxxa l-fondi għaliex m'hemm xejn fil-liġi li tobbliga lill-banek Maltin biex jimxu fuq sanzjonijiet imposti minn aġenziji Amerikani. L-avukat Viktor Buġeja dera żewġ kumpaniji ta' De Bono filwaqt l-avukati Luis De Gabriele u Yasmin Abela deru bħala rappreżentanti għall-bank f'dawn il-proċeduri. Iċ-ċiklista 41 sena Silvan Farrugia li spiċċa fil-periklu tal-mewt meta ttajjer minn vettura f'Ħalfar fl-2015 ingħata kumpens ta' aktar minn 300,000 euro f'sentenza mhux tas-soltu tal-qorti tal-appell ippreżeduta mill-imħallef Wenzu Mintoff li żiedet il-kumpens tiegħu b'3 darbiet. Il-qorti qalet li l-kumpens inizjali kien baxx wisq minħabba s-severità tal-ġrieħi tiegħu hekk kif spiċċa sofra minn diżabilitajiet serji u permanenti b'impatt fuq il-futur taż-żagħżugħ missier ta' żewġ ulied. Farrugia kien irrappreżentat mill-avukati Simon u Paul Kakija.